F'Ġunju tal-2010 il-Gvern kien ħabbar li 69 pjazza u ġnien pubbliku kienu se jkunu koperti b'numru ta' Wi-Fi hotspots biex ikun ipprovdut is-servizz tal-internet b'xejn. F'konferenza tal-aħbarijiet Chris Sajdu u Austin Gatt kienu qalu li din l-inizjattiva kienet importanti għaliex permezz tagħha l-aċċess għall-internet bla ħlas kien se jkun mifrux mal-pajjiż kollu. Madankollu skont tarif ippubblikat fl-aħħar rapport ta' ħidma għas-sena 2011 mis-Segretarjat Parlamentari responsabbli mill-Kunsilli Lokali, bil-kontra tal-li kien hemm 21 xahar ilu, 21 lokalità f'Malta u Għawdex għadhom mhux koperti bis-servizz b'xejn tal-Wi-Fi. Fost il-lokalitajiet li skont il-Gvern innifsu għadhom mhumiex koperti bil-Wi-Fi b'xejn hemm il-Belt Valletta, l-Imdina, iż-Żejtun, Birkirkara, Witilajn, Marsa Xlokk, il-Mellieħa, il-Gżira, Ħalbalzan, Ħalluqa u Marsa l-Forn. Meta fil-preżentazzjoni tal-manifest tiegħu għall-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali, il-Partit Laburista ħabbar illi kunsilli bit-tmexxija Laburista ser jaħdmu biex l-ispazji pubbliċi ewlenin jkunu koperti b'servizz ta' Wi-Fi internet bla ħlas, il-Prim Ministru qal illi din il-weda diġà twettqet. Madankollu l-fatti kif ippreżentati mis-Segretarjat Parlamentari responsabbli mill-Kunsilli Lokali juru li bil-kontra ta' dak li ddikjara Lorenz Gonzi, f'35% tal-lokalitajiet għad m'hemm ebda servizz ta' Wi-Fi internet bla ħlas. Konferma ta' kemm mhux minnu illi kif qal il-Prim Ministru l-pajjiż huwa kopert bil-Wi-Fi internet bla ħlas hija intervista illi saret mal-kap eżekuttiv ta' kumpanija ewlenija fil-qasam tal-informatika ippubblikata f'The Times fid-9 ta' Frar li għadda. F'din l-intervista il-kap eżekuttiv tal-kumpanija Melita Ludolf Rasterhoff ħabbar illi l-kumpanija tiegħu qed taħdem biex tkopri lil pajjiż kollu bis-servizz tal-Wi-Fi internet bla ħlas.